Numru ta' residenti f'San Pawl il-Baħar sfaw vittma ta' attakki vandali f'dawn l-aħħar jiem. Is-Sindku Raymond Tabone ikkundanna l-atti fil-waqt li qal li persuna jew persuni mhux magħrufa qed iwaddbu l-bajt lejn il-faċċati ta' garaxxijiet u djar kif ukoll iħażżu graffitti. Is-sibt filgħodu l-każ ġie rappurtat lill-Pulizija minn sit ċentru li jaċċetta donazzjonijiet ta' ħwejjeġ u affarijiet li jmorru għal għan filantropiku, ċentru li wkoll safa vittma ta' vandaliżmu. Il-Pulizija bħalissa qed investiga dan il-każ. L-iktar wieħed reċenti issa li kellna dal-aħħar kważi 48 siegħa huwa ħanut partikolari Hope Faith and Charity li bl-affarijiet li għalaw jagħtu għal affarijiet filantropiċi li kitbulu ċertu slogans ma nafx għaliex jiġifieri. Wara l-istess ħaġa għandna xi residenzi li għalaw daqqit tal-bajt mal-faċċata tagħhom. Dan mhux biss l-inkwiet li għandu s-Sindku ta' San Pawl il-Baħar, spiss se ikollu jħabbat wiċċu ma' traskuraġni ħmiċ u żibel li jintrema barra bla rażan b'detriment kbir għal residenti kif ukoll għall-Kunsill. Intu niżel pereżempju intu niżel minn Buġibba, jaqlawlek it-tabelli no entries dak li jkun speċjalment barranin jibqgħu niżlin kontra s-sistema ta' traffiku ġrat il-qawra f'diversi toroq jiġifieri u jkunu partikolarment in-no entry signs, jiġifieri mhux tabella partikolari oħra stop jew hekk in-no entries. Il-bramel taż-żibel, il-fanali kellna xi 15 ilu fanali tad-dawl li ġibduhomna, jiġifieri jew b'xi ħabel jew xi ħaġa li waqgħuhom. L-istess ġara fil-latrini ta' ħdejn Fraben. Għandna wkoll il-latrini. Il-latrini jidħollok jaqlawlek is-serpentini, jaqlawlek il-dak minn postom, il-lokijiet minn postom, jafsu il-vit tal-ilma għax kun bil-molla jagħmlu l-unjama biex l-ilma jibqa' nieżel biex jiġi fladjat, kisrunna l-madum ta' ċeramika ukoll fil-fattat nagħmlu issa refurbishing tagħha dil-ġimgħa il-ħdejn Fraben. Is-Sindku tenna li l-Pulizija diġà qed tagħmel ħafna xogħol, madankollu hemm bżonn iktar sorveljanza. Appella lil dawk kollha li għandhom xi informazzjoni sabiex javviċinaw lill-Pulizija u lill-pubbliku in ġenerali biex iħalli l-ambjent nadif.